miegħi għandi lil Glenn Buġejja mill-NGO Stand. Stand huwa hija organizzazzjoni illi tajn persuni li għandhom diżabilità ma b'mod pożittiv tagħmel ħafna attivitajiet u fil-fatt nafu ħut minnhom jiena mill-persuni illi toffri ħafna ġid ta' well-being imma wkoll tajnhom biex ikabru l-ħiliet tagħhom, però biex jispjegali aħjar għandi lil Glenn Buġejja. Glenn, inti grazzi li tajt niftit tal-ħin tiegħek, ma tħobbx tidher Glenn, però ilek snin twal tagħmel ħafna xogħol ta' ġid fil-volontarjat. Nibda minn hemmhekk. Għaliex tażel mingħajr daqta trombi għax anke biex ġejt illum tajt niftit kedda, tażel li tagħmel tant ġid anke mhux biss fi Stand anke faqdiet oħrajn. Jiena naħseb illi il-vokazzjoni ta' kull wieħed u waħda minna għandha tkun li nippruvaw nagħmlu l-ħajja ta' ħaddieħor aħjar milli hi u allura jekk inti tista' tgħin ftit tagħti puxjatura l dak li jkun f'dak li jkollu bżonn, eċetera. Naħseb illi hija l-aktar nobli li wieħed għandu wieħed kollu fil-ħajja tiegħu. U ilek is-snin inti għax jiena naf li pereżempju ġieli rajtek is-soup kitchen, però l-istess toqgħod ma tinħeba, ma tkunx tidher inti xejn. Imħabba x-xogħol tiegħi għajtini l-opportunità li anke ngħin ħafna fis-soċjal u lill-volontarjat. Però mbagħad hemm kawżi li bħalma hija l-Stand illi dal-aħħar sentejn sena u nofs tħalt naqra aktar fija minn qatt qabel biex nifhem. Sewwa, spjega li ftit għaliex jisimha Stand u x-xogħol li tagħmlu. Mela Stand hija isem tagħna l-avvanz ta' nies b'diżabilità, Striving Towards Ability Not Disability, hija NGO li ilha teżisti 31 sena u għal dawn l-aħħar 31 sena ilhom jissapportjaw nies b'diżabilità, b'awtiżmu, Down syndrome, diżabilità intellettwali, u anka jissapportjaw lil dawn iż-żgħażagħ kif qed inti qabel biex ikollhom ħajja soċjali normali biex niftehmu, indaħluhom aktar fis-soċjetà u anka nissapportjaw lill-familji tagħhom. U ta' min kienet l-idea? Naf li inti ovvjament aktar minn 30 sena ma kontx fiha. Ta' min kienet l-idea biex twaqfu? Kien hemm ċertu waħda ġenit u anka Professor Eminjen milli dak iż-żmien anka dan il-professur kellu tifla tiegħu li kienet b'diżabilità u kienu waqdu dawn il-grupp ta' nies illi bdew jieħdu ħsieb din il-għaqda. Waqfuha din il-għaqda u fis-silenzju għaliex propju fis-silenzju għax jiena l-ewwel wieħed qabel jisni ma intqajt magħhom direttament ma kontx naf li teżisti din l-għaqda u kif qed ilha teżisti 31 sena. Ilhom jaħdmu fis-soċjetà u dan anke nagħti kredtu lil dawk li kienu jmexxu din l-għaqda għal dawn il-31 sena. U din illum kemm għandkom persuni li attendu għall-attivitajiet? Bħalissa għandna xi 22 żagħżugħ u żagħżugħa, aħna għalkemm l-età tagħhom tvarja minn 23 sa 52 inħobbu nsejħulhom żgħażagħ għaliex huma żgħażagħ biex niftehmu u għandna dawn it-22 żagħżugħ. Għandna grupp ta' helpers illi huma grupp ta' helpers dedikati, ħafna minnhom m'għandhomx tfal b'diżabilità, imma li ta' kull ġimgħa jagħtu il-ħin tagħhom għal dawn iż-żgħażagħ. Qed ngħid ta' kull ġimgħa li aħna nintaqgħu kull nhar terba' ġeneralment bejn il-5 u s-7 ta' filgħaxija u kull nhar terba' anke nagħmlu attivitajiet differenti biex kif qed inti qabel nippruvaw speċi aktar inġalhom jgħixu ħajja jew ngħinuhom jgħixu ħajja normali. U fejn tiltaqgħu? Bħalissa din nintaqgħu iċ-ċentru tal-Awra madwar il-Knisja, isellifna il-faċilitajiet tiegħu il-kappillan tal-Awra ta' dan anke nirringrazzjaw. Ġieli nintaqgħu anke Ronald McDonald House, għandna agreement li nistgħu nużaw il-faċilitajiet tagħhom u ġieli nużaw faċilitajiet oħrajn. U x'tib ta' attivitajiet tagħmlu? Darba attendejt u ħadd pjaċir ħafna kienet attività ta' arti. L-attivitajiet ivarjaw. Konna sezzjonijiet ta' arti, konna sezzjonijiet ta' craft, jekk tkun ġejja pereżempju Mother's Day u Father's Day, ħafna drabi jagħmlu l-kartolina għal ġenituri tagħhom jew jagħmlu xi craft biex jittuhom bħala lill-mama tagħhom jew il-papa tagħhom bħala rigal. Ġieli għamilna Zumba session, għall-erba' pereżempju morna ġewwa gym, kien hemm gym illi tagħna l-faċilità illi naħduhom u jagħmlu nofsija training, ħafna minnhom qatt ma kienu rifsu l-għadba ta' gym. Naf ġieli morna l-petting farm, dejjem affarijiet differenti. Pereżempju nhar l-erba' se naħduhom
il-bowling. Morru il-bowling u ma timorru nħu xaġa flimkien, dejjem tkun attività ta' varjata. L-arti, iva, l-arti nħobbu nesperimentaw ħafna x'inħossu li bl-arti anka jesprimu li l-om infusom u bħalissa qegħdin anka nippreparaw biex fis-sajf li ġej anka nagħmlu esibizzjoni għad-Dar tal-Providenza. Il-Kumitat ta' qabel kien iddeċida li l-ewwel exhibition li għandha ssir għal-Dar tal-Providenza. Jiena kont ġejt attività mmexxija mill-artista Josette Fenek naf kemm tħobbhom u issa saret kalamita mal-istend għax vera tuħu pjaċir. U kienet laqtitni xi ħaġa li qalt li illi kien hemm persuna fost il-persuni b'diżabilità li sfortunatament kien qiegħed rikoverat l-isptar u kien qiegħed fit-tmiem tal-ħajja tiegħu sfortunatament illum ħalliena imma Josette tirrakkonta li pinġa qalb. Iva, ekku, kienet waħda mill-biċċiet ta' esibizzjoni li kienet fl-esibizzjoni li għamlu qabel. Unsemmi wkoll lil Chris, il-Christian li ta' żmien ilu wkoll kien fuq it-televiżjoni fi programmi ieħor tiegħi l-istess għandu qalb hekk vibranti għall-laqda stand u jħossu vera parti minn din l-NGO illi tagħtihom tant sens ta' dinjità, sens li jitemnu fihom. Ma nafx, Glenn, inti ovvjament ħabib ta' kollha kemm huma jiena kull meta niltaqa' magħhom nara mħabba enormi, x'impatt ħolqu fuqek dawn iż-żgħażagħ li jattendu fl-istend? Fimni, dejjem forsi naqra klixé ma dejjem nispiċċaw ngħidu li dawn jispiċċaw ituna huma milli aktar intuhom aħna speċi, għax inessuna ftit anka mill-problemi tal-ħajja ta' barra biex niftehmu u jtuna ħafna mħabba. Aħna kollha nħossuna fulfilled wara dawk is-satej jew il-ħin li dejjem inqattaw magħhom. Dan anka jidher anka fil-grupp ta' helpers illi għandna, illi thank God inħossni fortunati li hemm grupp ta' helpers illi jagħtu ħajjithom għal dawn iż-żgħażagħ literalment ġimgħa wara ġimgħa u jaraw kif jistgħu jagħmluhom il-ħajja dejjem aktar faċli. U l-ġenituri, naf li l-ġenituri huma parti mingħajr il-ġenituri kemm huwa importanti l-ġenituri fil-missjoni tagħkom? Il-ġenituri ħafna drabi jakkumpanjawhom, jiltaqgħu għalihom, ikollhom dak il-mument fejn jieħdu naqra te, kafe, jitkellmu bejniethom, ġieli nġibulhom xi speaker li dwar suġġetti relatati ma' diżabilità, ma' guardianship, whatever biex niftehmu. U jkollhom il-momenti tagħhom ukoll. U jgħinu ukoll. Pereżempju bħalissa din għaddejjin bit-thrift shop ġewwa l-Mosta u allura anke l-ġenituri jagħtu is-sem tagħhom flimkien mal-helpers biex jirranjaw dan it-thrift shop. Jiġifieri il-ġenituri wkoll għandhom sem. Għalkemm dejjem nenfasizzaw li fi waqt il-ħin li nkunu maż-żgħażagħ huma jieħdu dak in-naqra ta' break u aħna il-helpers nieħdu ħsieb liż-żgħażagħ. Ġifieri intom qiskom indirettament tkunu qed toffru servizz żgħir ta' respite ukoll. Matul il-ġimgħa iva hemm dawk is-satej li dejjem speċi il-helpers jieħdu ħsieb liż-żgħażagħ huma m'għandhomx għalfejn ikunu maż-żgħażagħ u jkollhom dawk is-satej ġieli kien hemm imar jimxi, ġieli kien hemm imar jaqdi qadja li forsi ma tantx ikun jista' jaqdi waqt li jkun id-dar maż-żagħżugħ jew maż-żagħżugħa tagħha. Ġifieri iva, nippruvaw anka niffaċilitaw din il-ħaġa. U intom tkunu drajtu wkoll ġifieri l-karattru tagħhom ta' daw iż-żgħażagħ, allura taf jekk hemm xi ċertu sensittivitajiet jew ċertu ambjenti għax biex iħossuhom iktar komda. Allura il-helpers ikunu adattaw għal bżonnijiet tagħhom qed ngħid sew. Hemm pereżempju żgħażagħ illi ma dik il-helper iħossu aktar komdu, allura pereżempju meta jkollna attività tieħdu iżommu magħha, jiġifieri anke huma għandhom jisom, mux għanajt il-helper preferita, ma dawk li maħħom ħossuhom aktar komdi biex niftemu, jew il-helpers anka kifet inti draw il-bżonnijiet tagħhom, jew l-aġir tagħhom, li naf per eżempju jekk ikun hemm post fejn ikun hemm ħafna storbju, forsi jwarbu ftit għax il-storbju mhux tajjeb għalih. Iva. Allura tadattaw ħafna biex almenu dawk is-satej jkunu ta' ġid verament għal dawn iż-żgħażagħ. Naf li Glenn mingħajr maturi inti taħdem ħafna naf li qed taħdem ħafna l-laqda stand, iħobbuk ukoll iż-żgħażagħ għax jgħiduli uħud minnhom li naf.
X'ħolm għandek għal din l-għaqda inti? X'tixtieq li tagħmel iktar? Bħalissa, ovvjament, il-ħolm huwa kbir għaliex sfortunatament kifet inna 31 sena waqfin, però m'għandniex la il-premises tagħna biex niftehmu, nixtieq li eventwalment ikonna il-premises tagħna u bħalissa anke qegħdin nippruvaw naħdmu proġett biex iħut minn dawn iż-żgħażagħ indaħluhom fid-dinja tax-xogħol. Qegħdin nitkellmu anke mal-awtoritajiet, anke mal-iskola tal-Wardija biex flimkien dawk iż-żgħażagħ li se jħorġu mill-Wardija din is-sena u ż-żgħażagħ tagħna noħolqu proġett ta' impjieg għal dawn iż-żgħażagħ. Ħanibdew bi proġett pilota waqt l-iskola sajf ta' din is-sena u mbagħad wara li tispiċċa l-iskola sajf beħsibna inkompluh flimkien anke bl-għajnuna tal-helpers tal-Group Stand u anke ta' xi nies oħra. Glenn, nirringrazzjak ħafna, nawguralek lilek u t-tim tiegħek illi qegħdin taħdmu żgur illi x-xogħol tagħkom għandu jkun verament apprezzat għal ġid li qegħdin tagħmlu. Dak kien Glenn Buġejja mill-għaqda volontarja Stand. Aktar tard ukoll fuq il-medja soċjali nagħti wkoll il-links tal-Facebook u anke kuntatti oħra. Grazzi li segwejtuna.